Ir-rekord fis-somma miġbura għal Puttinu Cares nhar il-ħadd li għadda ma jfissirx li l-volontira ta' Puttinu se jieħdu xi perjodu twil ta' mistrieħ. F'kummenti l-għada li l-10 edizzjoni tal-Maratona ta' Puttinu laħqet is-somma rekord ta' kważi €1,400,000, Reni Zerafa kien diġà qiegħed iħares lejn il-proġett li jmiss. Nħassuna ferħanin li għalaqna dal-kapitlu. U ħanitolbu għom ukoll jekk imorrux għal proġett liħor, peress li 55 ruħ isjifru, pazjenti isjifru l-Ingilterra kull xahar, hemm bżonn ta' proġett ieħor ripiċ-ċentru ta' Londra. Il-maratona li saret fil-Marsa Sports Ground rat il-parteċipazzjoni ta' mijiet ta' timijiet li għal 60 siegħa labu l-futbol u l-volleyball. Dan f'atmosfera ta' briju kantu varjetà. Permezz tal-flus miġbura se jitħallsu l-appartamenti ta' Puttinu Cares f'Satin Londra, dejn ta' 10 snin tħallas fit-tlieta. Iżda kemm stennew li se jiġbru daqstant flus? Matul is-sena inti tipprova tgħin kemm tiflaħ nies. U meta tarhom kollha jiġu għawtik is-support, tibda tgħid iwa naħseb nistgħu nagħmluha. Fatti konna ferħanin ħafna li kollha flimkien irnexxinna naslu għal din il-mira.